Direttivi ordnati mill-Unjon tal-Għalliema l-MUT fl-iskejjel medji u sekondarji kollha taw istruzzjonijiet li tmexxija tagħhom biex joqogħdu lura milli jwettqu kwalunkwe tibdil fl-iskeda tal-eżamijiet. Fost l-oħrajn id-direttivi jisħu li l-kapijiet l-Għalliema u l-LSIs għandhom isegwu l-iskeda oriġinali tal-eżamijiet. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Ġulja Farrugia tennit li dan l-iżvilupp se jċaħħad lil tfal b'diżabilità mill-perkors edukattiv tagħhom, anke jekk dan qatt m'għandu jiġi mittiefes. Qalet is-sitwazzjoni mhijiex aċċettabbli anke x'tmur kontra l-liġijiet Maltin u l-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda. Hija sitwazzjoni li mhux aċċettabbli. Tfal tagħna b'diżabilità mhumiex tfal tat-tieni klassi. Il-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda titkellem b'mod ċar li l-edukazzjoni għandha tkun pjattaforma ugwali għat-tfal kollha, inkluż tfal b'diżabilità. Allura il-mandat ta' inibizzjoni li resqet is-CRPD flimkien ma' numru ta' ġenituri biex dawn id-direttivi jkunu irtirati qed tinkiser il-Kostituzzjoni Maltija wkoll flimkien ma' liġijiet oħra tal-pajjiż u nħeġġeġ lill-MUT biex tersaq fuq il-mejda ta' diskussjoni u dawn id-direttivi tirtirhom. B'reazzjoni għal dawn id-direttivi, il-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità CRPD it-tnejn resqet mandat quddiem il-qorti fejn talbet li jitwaqfu d-direttivi għax iċaħdu drittijiet tal-istudenti li jattendu l-klassijiet tas-CCP milli jirċievu l-edukazzjoni tagħhom fi żmien l-eżamijiet. Is-CRPD appellat biex l-Unjon tkun ordnata tirtira d-direttivi tagħha li wkoll imorru kontra l-Kostituzzjoni.